Il-ħidma tagħna hija kontinwament aħna ħidma fost dawn it-tfal illi għal xi raġuni jew oħra jsibu il-familji tagħhom isiburuhom f'diffikultà. Allura jkollhom bżonn l-għajnuna biex daw it-tfal li jkollhom jitrabbew. Aħna nagħmlu minn kollox biex lil dawn it-tfal nofrulhom ambjent san, ambjent kemm jista' jkun ambjent isu familjari ta' familja fejn jistgħu jikbru u nagħtuhom l-għajnuna kollha li jkollhom bżonn f'dak kollu li jeħtieġu. Mhux biss ikel imma għajnuna anke psikoloġika. Għandna tfal naqra kbar ikollhom bżonn anke counselors. Ngħinuhom minn kull angolu. L-appell tagħna huwa li aħna peress li aħna familja kbira ikollna bżonn ħafna anke għajnuna. Nafu li l-għajnuna dejjem tiġi, kultant aħna ngħidu isu Ġesu għandu lilna biss għaliex kif niftħu ħalqna li għandna bżonn xi ħaġa l-għajnuna dejjem tiġi. U appell ukoll għall-familji biex ma jibżgħux meta jsibu ruħhom f'diffikultà, ma jibżgħux jitolbu għall-għajnuna biex dawn it-tfal dejjem inkunu nistgħu nipproteġuhom. Intuhom dak kollu li għandhom bżonn, min ifittex l-għajnuna żgur sejjer isiba. L-importanti li qatt ma ssir ħsara lil dawn iċ-ċkekni għax huma eżis ħafna għalina. Għajnuna bħalissa kellna gruppi li ġabulna ħafna ħalib u ħafna ikel għat-tfal u nappies. Allura bħalissa qed nippruvaw nitolbu li jkollna fuq vouchers tal-ikel minn fejn ikun. U ir-raġuni hija li aħna pereżempju fejn jidħol ikel ta' tfal nippruvaw dejjem intuhom ikel frisk, ħaxix frisk, frott frisk, xi yogurts u ħalibiet. Dawk huma affarijiet li żgur kontinwament irridu nixtru laħmijiet għat-tfal. Allura dawk inkunu nistgħu nużawhom aħna all year round.